Għand il-ġoħ papa. Nofsinhar kienet joqrob. U Ġajel reġgħet fjakkat. Kif Ġajel rat il-krips daret fuq missiera u qaltlu: Papa, għand il-ġoħ tista' tiġrili kreps u l-umata għaxan bata badni lat. Le, Ġajel. Ġajel ma qatax qalba, hekk kif rat iċ-ċikkulata daret u staqsitu: Mela tista' tiġrili ċokkolata kjaġbak. Le, Ġajel. Paggat għallettini mela. Le, Ġajel. Mela kollox le papa. Għala le, Ġajel. Għax ikolli zaqqa kbira sen is-sewet u memmi f'qalbi. Tajjeb, Ġajel. Et nara li għadek tiftakar dak li ġieli għetlek? Tista' tiġrili toffiħa banana jew lanġasa. Iwa, Ġajel. Tista' tiġrili fejn tkun il-mammela kol. Iwa, Ġajel. Meta naslu dar nistgħu nagħmlu insalata tal-ġin jew tar-ros bit-tadam bil-bżar u isfar biż-żebgħu u bin-nanieħ. Iwa, Ġajel. Iġġi naslu dar. Wara li poġġew dak kollu li kellhom bżonn fit-troli, kuntenti mxew lejn il-kaxxiera biex iħallsu. Saħħa tfal!